Għalhekk tul dawn il-jiem ta' nofsa wissu, b'qalbna mfawra bl-entużjażmu u bil-ferħ, nitfgħu ħarsitna fuq Marija imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem, u bil-kelmiet tas-salmista fuq fomna inselmula u ngħidula, int l-isbaħ fost uliet il-bnedmin, imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk, għalhekk birkek Alla għal dejjem. Kemm huma sbieħ u qaddisa dawn il-kelmiet ta' dan is-Salm 40 meta nqeduhom fuq fomna tul dawn il-jiem ta' wissu biex bihom infaħru lill-Om tagħna u ta' ardna Santa Marija, propju f'dan il-jiem eżjiż tal-ikbar festa tagħha. Int, o Santa Marija Assunta, l-isbaħ fost l-uliet il-bnedmin, għax Alla l-Missier sammar ħarstu fuqek, tak il-mimlija bil-grazzja għax fil-ħsieb tiegħu kont sa mill-eternità biex tkun ibnu l-waħdini. Għax permezz tiegħek Kristu liben il-waħdini Alla, libes ġisem bħal tagħna, sar bħalna f'kollox minn barra fid-dnub, sar ħudna il-kbir. Għax int l-arusa tal-Ispirtu Santu li ġi fuqek, mela kun rokna tal-ħajja tiegħek u għamel minnek l-amara qaddisa tiegħu. Għalhekk il-Knisja issellimlek u tgħidlek, o ħelwa Verġni Marija, għax ma ħadd fost dawk maħluqa minn Alla li hu ikbar, isbaħ u ogħla minnek. Għalhekk induru lejk, ja Om u Sultana tagħna, u bil-kelmiet tal-kantiku tal-kantiċi ngħidulek kollok sabiħa u teba fik ma hemmx. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa f'dawn il-jiem tal-għid tal-assunzjoni tiegħek, meta d-dinja kollha titfa' l-ħarsa tagħha fuqek biex titaxxaq bil-ġmiel tiegħek li ħadd u xejn ma jista' qatt ikollu. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa f'dawn il-jiem tal-ġenna meta qed tidher qudiemna l-istess kif dert quddiem l-Evanġelista Ġwanni f'dik il-viżjoni fuq il-gżira ta' Patmos. Mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa għax int l-Immakulata, hekk riedek Alla, sabiħa, qaddisa, bla teba, imlibsa bl-isbaħ ġmiel, bl-ikbar glorja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tiegħek. Infawra bil-grazzja tiegħu sa mill-ewwel mumenti tal-eżistenza tiegħek. Alla rid, seta' u għamlek l-isbaħ kreatura fil-ġenna tal-anġli u fid-dinja tal-bnedmin. U dan għaliex sa minn dejjem kont fi ħsiebu biex tkun ibnu Ġesu. Għalhekk fuq fommok, o Marija, jixirqu tant il-kelmiet tal-kittieb tal-Proverbji meta jgħid, il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa għax int Alla. Sewwa sew kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lil-Galantin meta jgħid, meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi biex jifdil il dawk li kienu taħt il-liġi. Din il-mara li jsemmi Pawlu hija l-istess mara misterjuża li naqraw dwarha fil-ktieb tal-Ġenesi. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha, u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu qarqubu. Hija l-istess mara misterjuża li lemaħ il-profeta Iżajija meta qal, araw, ix-xebba titqal u tilet ibben u semmieħ Immanuel. Din il-mara hija Marija. Il-ġuf tiegħek, o Marija, sar tabernaklu l-iktar qaddis, l-iktar għażiż, li laqa fih lil Kristu. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Kontent li tajt ġisem bħal tagħna lill-liben Alla u għamiltu bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Għax kif Alla nissed il-libnu sa mill-eternità, int, o Marija, nissiltu meta waslet il-milja ta' żminijiet. Għalhekk ħadd ma jista' qatt ikun ikbar, isbaħ u ogħla minnek, għax fost il-kreaturi kollha ta' Alla int biss tista' tħares lejn ibnu u tgħidlu inti ibni.
Għalhekk San Bernard mitluf bl-imħabba lejk kiteb: Alla seta' jaħloq montanji iżjed għoljin, bnedmin aktar perfetti mill-qaddisin, anġli aktar sbieħ, imma ma setax jagħmel aqwa minn Marija. O ħelwa Verġni Marija, kollok sabiħa, għax int dejjem verġni, verġni qabel it-twelid, verġni fit-twelid u verġni wara t-twelid, il-fuq minn dak kollu li jista' jtebba lilna il-bnedmin. Għalhekk ħadd u xejn ma jista' jkun iktar qaddis minnek, għax int il-ġuf ta' Alla, int li bqajt tikber ta' kuljum fil-perfezzjoni tal-qdusija tiegħek bla ma qatt waqgħet lura fil-mixja tiegħek lejn il-qdusija perfetta li biha Alla ried iżejnek. Għalhekk l-orrif tal-Knisja lemħu fik l-ogħla grad ta' sbuħija u ta' qdusija li xi kreatura maħluqa minn Alla tista' tilħaq. O ħelwa Verġni Marija, ikollok sabiħa għax int l-Assunta, rebbieħa fuq il-mewt u fuq id-dnub, imlibsa bil-glorja ta' Alla, bit-12 il-kewba tiddi madwar rasek u bil-qamar leqqin mirfes taħt riġlejk. Għalhekk jixirqu wisq il-kelmiet tas-Salm 40 li semmejna qabel u bħarsitna imsamra fuq Marija nerġgħu intennu. Int l-isbaħ fost uliet il-bnedmin, imsawba l-ħlewwa fuq xuftejk. Għalhekk il-poplu tal-Alla jdur lejk tul dawn il-jiem tal-ikbar festa u minn qalbu jgħidlek: Saltan fi qlubna, Marija Assunta, iġbidna warajk, Verġni bla teba, rebbieħa fuq id-dnub u fuq il-mewt. Dawwar dawk l-għajnejn tiegħek kollha ħnien lejna, o Eva ġdida. U aħna minn fuq dil-gżira ċkejkna ta' Għawdex li tagħha int ilek l-omm u l-patruna ewlenija sa mill-libad żminijiet, ħallina nfakruk u nifirħu bik għad-dija tal-ġmiel u tal-ħlewwa bla tarf ta' ġbija glorjuża tiegħek meqjuma bl-ikbar għoża u bl-ikbar qima fil-matriċi kolleġjata Insinji u katedrali tagħna, il-Mater et Caput tad-Djoċesi Għażiża tagħna. Għalhekk tul dawn il-jiem tal-ġenna mill-qiegħ ta' qalbna inselmulek u ngħidulek: Ave o Assunta, għax int l-ewwel bint ta' Alla. Ave o Assunta, għax int l-isbaħ fost kollha kemm huma n-nisa. Ave o Assunta, għax fik il-mimlija bil-grazzja. Ave o Assunta, għax int l-isbaħ u l-eqdem frott tal-fidwa. Ave o Assunta, għax int il-ġenna ġdida ta' Adam il-ġdid. Ave o Assunta, għax int l-għaxqa u l-ġieħ ta' ġensna. Kien l-artiklu miktub minn Donetni Mario Saliba li tajna tislima lil Santa Marija fil-jum glorjus ta' tluħ fis-sema tagħha. Sakemm isir il-ħin biex jingħata bidu għal dan il-pontifikal, nixtieq ngħidilkom illi l-animazzjoni ta' dan il-pontifikal hija fdata fis-seminarista Jeremy Xikluna. L-ewwel qari sejr jinqara minn Marjoza Grek, it-tieni qari minn Lux Spiteri u t-talbiet tal-fidili minn Rosalie Xikluna.
Bħalissa qegħdin isiru il-preparamenti biex jingħata bidu in-nies dieħla fil-katedral u konna qegħdin nistennew ukoll il-wasla tal-President tar-Repubblika. Sakemm isir il-ħin sejjer neqralkom riflessjoni fuq it-tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. Il-festa ta' tluħ fis-sema ta' Marija ma titfax biss dawl fuq l-aħħar destin tagħha, iżda titfa' wkoll dawl qawwi fuq il-bniedem. Aktar ma nitalmu fuq Marija, aktar nikbru fil-fidi nisranija. L-imħabba lejn Marija ma tnaqqas il-ħeġġa lejn Kristu, anzi iż-żida. Għalhekk ikun ta' profitt spiritwali jekk naraw kif żviluppa dan it-tagħlim. Xi kwistjonijiet teoloġiċi li hemm marbuta ma' din il-verità u l-messaġġ ta' din id-domma għalina. Il-Papa Piju XII jipproklama id-domma tal-Assunzjoni. L-ewwel ħiel ta' tluħ fis-sema ta' Marija insibuh fl-apokrifi li jisimhom Transitus Marija. L-oriġini tagħhom imur il-bot sat-tieni u t-tielet seklu. Għalkemm f'dawn il-kotba hemm xi stejjer eżaġerati, madankollu huma juru l-intuizzjoni tal-insara li Marija tellet is-sema bir-ruħ u l-ġisem u jtuna tarif dwar postijiet fejn għexet u mietet Marija. Wara dan iż-żmien bdiet tikber il-fidi li Marija tellet is-sema. Għalhekk fl-Orjent twaqfu il-festi liturġiċi tar-raqda u l-Assunzjoni ta' Marija. Dan it-twemmin għadda mill-Vant għal Punent u nistgħu ngħidu li mal-14 il-seklu inxteret ma' kullum kien. F'Mejju tas-sena 1946 il-Papa Piju XII permezz tal-enċiklika De Pare Virginis Marija staqsa l-iqsfijiet biex jaraw kif jaħsibha l-poplu Alla fuq din il-verità. Minn 1181 risposta, 6 biss urew xi riserva fuq il-karattru rivelat ta' din il-verità. Permezz tal-bulla Munificentissimus Deus, il-Papa Piju XII iddikjara bħala domma tal-fidi li Marija tellet is-sema bir-ruħ u l-ġisem. Biss ta' min isemmi li l-Papa ma qatax il-kwistjoni jekk Marija mititx jew le. Il-Konċilju Vatikan li meta jiġi biex jitkellem fuq il-Verġni Marija fil-Lumen Gentium jgħid l-istess bħal Papa Piju XII, jiġifieri jitkellem fuq meta għal ilha żmien li tħalli din l-art, mingħajr ma jgħid xejn jekk il-Madonna mititx jew itteħdiġ is-sema bla ma mietet. Il-mewt ta' Marija. San Giovanni Paolo II għamel katekesi fuq dan is-suġġett fl-Udjenza Ġenerali tal-25 ta' Ġunju 1997 u jgħid: xi teoloġi infatti sostnew li l-Verġni Marija ma mititx u ttieħdet minn din il-ħajja għal glorja tas-sema. Madankollu din l-opinjoni ma kienx magħrufa sas-seklu 17, filwaqt li teżisti tradizzjoni komuni li tara l-mewt ta' Marija bħala dħul tagħha fi glorja tas-sema. Infatti, għal-mistoqsija jekk il-Madonna mititx, San Giovanni Paolo II jgħid: filwaqt li nirriflettu fuq id-destin ta' Marija u d-destin tagħha mal-Iben Divin, jidher leġittimu li nirrispondu fl-affermattiv. Billi Kristu miet hija ħaġa diffiċli insostnu il-kuntrarju għal ommu. Ta' min jgħid li f'din il-katekesi San Giovanni Paolo II ma kienx qiegħed jitkellem ex katedra u għalhekk m'għandux l-infallibilità teoretikament u l-kwistjoni li il-Verġni Marija mititx għadha miftuħa. Iżda prattikament ikollna nsostnu li Marija mietet bħal Kristu. Ma nkunu naqsu xejn lill-Verġni Marija jekk ngħidu li mietet, jiġifieri kellha l-istess xorti ta' binha Sidna Ġesu Kristu. F'din l-istess udjenza ġenerali, San Giovanni Paolo II afferma
li Marija setet mietet minn kawżi naturali jgħid li huwa aktar importanti li naraw x'kien l-atteġġjament spiritwali tagħha quddiem il-mewt. San Franċisk ta' Sales jgħid li hija mietet mewt ikkawżata mill-imħabba. Fit-trattat fuq l-imħabba talla huwa jgħid li l-Verġni Marija mietet fl-imħabba, mill-imħabba u permezz tal-imħabba. Il-mewt ta' Marija kienet maturazzjoni fl-imħabba lejn bina Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk il-Papa jgħid li l-ebda mewt ma tista' tiġi deskritta bħala raqda daqs tagħha. Isma' quiet. Hemm barra mhux tagħna. Fil-Knisja bħalissa wasal il-President tal-Banda Leone, waslu xi konsullieri wkoll u qed nistennew minn ħin għal ieħor il-wasla tal-Eċċellenza tiegħu il-President tar-Repubblika. Sa dan it-tant mis-Sagristija il-Monsinjuri ħirġin proċessjonalment lejn il-Katedral qegħdin jistennew biex imbagħad jingħata bidu għal dan il-pontifikal. Il-mużika sagra fil-katedral. L-osrin u l-quddies fil-jiem ta' tridu ikunu animati mill-Kappella Sankta Marija Assunta taħt id-direzzjoni ta' Metju Sultana, direttur tal-kor u Ivan Attart organista. Fil-pontifikal tal-festa tiġi esegwita il-Missa Marija Anċerus Assunta ta' Marija Storejxi Berras miktuba fuq xewqa b'tifkir ta' Marija Tewma. Jiġu esegwiti wkoll l-innu Assunta et Marija Mużika ta' Maestro Joseph de Brincat u l-innu Sultana tal-Paċi ta' Maestro Collin Attart. Opri ġodda fil-katedral li saru matul din l-aħħar sena kenna siġijiet ġodda għal korsija tal-katedral, bidu ta' restawr u konservazzjoni fuq l-inkwatri laterali tal-kor, xogħol ta' restawr u bini tal-Kamra tat-Taraġġ tal-Palazz tal-Isqof Kaljares li jagħmel parti mill-Kappella ta' San Giuseppe taċ-Ċittadella, loop system madwar il-katedral, set ta' 16 il-pjaneta Marjana għaċ-ċelebrazzjonijiet Marjani fil-katedral, restawr tal-linfa tan-nava ta' nofsinhar quddiem is-Sagristija Maġġuri, tkomplew il-fjuretti tal-Ganutell għall-artali ta' Sant'Ursula u l-artal ta' San Franċisk ta' Pawla, induratura bid-deb fuq l-oppa tal-lampiri tan-navi, installazzjoni ta' fire extinguishers madwar il-katedral kollu, możetti ġodda għal fratelli tal-Fratellanzi ta' Santa Marija u tas Santismo Sagrament, restawr fuq iż-żewġ mensoli tal-altar maġġur li jintramaw fil-festa titolari u fil-miliet. Għadna qegħdin nistennew biex jingħata l-bidu u fuq in-naħa ta' barra ekku issa qed naraw il-President u s-Sinjura tiegħu għadhom kemm waslu ħajjieħdu posthom u ġew milquha mill-Arċiprit.
Nilqakom f'dan il-katedral għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fis-solennità tal-Għid tal-Assunta. Dan il-misteru li qegħdin niċċelebraw jerġa' għal darb'oħra jirrakkontanna l-imħabba kbira ta' Alla għal bniedem li wara li ħalqu rid jifdih billi jollih fis-sema. Dan twettaq kollu b'mod sħiħ f'Marija li mewta kienet raqda li minnha qamet biex tidħol fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Waqt li nifirħu b'Marija inħarsu lejha biex nitqawwew fil-mixja tagħna tal-ħajja, fiduċjużi li l-mulej ma jixtieq li ħadd minna jintilef. Dan il-pontifikal huwa ippresedut mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Savio Hontajfaj, Nunzju Apostoliku għal Malta. Flimkien ma' Reverendissimu Kapitlu Katedrali, il-Presbiterju Parrokjali, ir-Reliġjużi tal-Belt Victoria u s-Seminaristi ta' Dioċesi. Fit-tmiem dan il-pontifikal jiġi mogħti ġieħ il-parroċċa tal-Katedral u tingħata wkoll il-barka apostolika bir-rebħ tal-indulġenza plenarja. Matul din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali sejra tiġi esegwita l-Qudiesa Missa Marija in Celos Assumpta tas-Sur Mastrej Xiberras bis-sem tal-Kappella Sancte Marija Assumpte flimkien mas solisti u l-orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joseph de Brincat li huwa wkoll il-Maestro de Kappella u l-kor taħt id-direzzjoni ta' Carmel Grek. Nistedinkom sabiex inqumu bil-wieqfa sabiex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali. Jien issa saħallikom fiskit ta' djarkom biex issegwu l-bidu u l-mużika tal-ftuħ ta' dan il-pontifikal.
Friesen da Messier und der Liebe und der Spiritu Santo. Il pace Marco. U miegħek ukoll. Eċċellenza Reverendissima, Monsignor Arċisqof Nunzju għal Malta, fissem il-kapitlu tal-Katedral natik merħba anke fissem din il-komunità parrokjali li l-lum inġabret f'dan il-Katedral biex tiċċelebra lejt tal-Assunta, il-patruna tal-Gżejjer Maltejn. U ta' pjaċir għalina li naqsmu l-Ewkaristija fl-imkien, partikolarment f'din is-sena li fija il-kapitlu tal-Katedrali qed ifakkar l-400 sena mitwaqqif mill-ġdid tiegħu hawnhekk f'din il-Knisja Matriċi u llum katedral għad-Djoċesi tagħna. Jalla din l-Ewkaristija tesprimi għalina l-koll l-għaqda ta' fedeltà mal-Papa Franġisku u fuq kollox tkun taran għal ħajja ta' dejjem fil-ħajja ta' kull wieħed kull waħda minna biex jum wieħed niġom libsa bil-glorja dik l-istess glorja li nilħu f'Santa Marija. Gesù huwa il-piacere tiegħek illum li jiet għod magħkom fit-talb. Li kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk nixtieq inwasalilkom risbak xogħol ta' Udissija tiegħu Papa Franġisku. Il-Papa għadu iftakar fil-memorji spiż tal-Żjara Apostolika tiegħu f'Malta u se jibqa' grat għal imħabba u l-appoġġ li tajtu u tabt li trabtu għalih. Hudi jew narfu it-tietna biex nitjew tajjeb għali niċċelebraw i-misteri għadissa. Nist għal Hena lina alla lista kollox, jafilna tvitna u jwasalna għal ħajja ta' dejjem.
Excelsis Deum.
Nitolpu. O alla ta deim litista colus int te leid fi gloria tasema viruch ulgisem vivechni plateba Maria om ipnek Amel lich is biitna bicunum deim virhueyech tasema Bish is o ilna zem macha fil gloria taida. Binek Jesu Christus sitna liualla umiek Jes ui saltam frenkin val Spiritu Santo adeiem tardeiem. L-Apokalissi jatina xena li tiġri fis-sema fejn nilmħu il-mara li tiġi mħarsa mid-dragun li jfittex li jeqret lil-bina. Imma t-telfa tiegħu hija żgura u postu mhux aktar fis-sema, tant li jinxteħet l-isfel lejn l-art. Nisimgħu l-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt riġleha u b'kuruna ta' 12 il-kewba fuq rasa. Hija kienet fitqala u bdiet tajjad bl-uġieħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir mill-lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu u b'dembu kienes waħda mit-3 tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U d-dragun mar qat quddiem il-mara li kienet sa tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel li kien għad irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert u smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Bniet is-sultan joħorġu jilqawk. Flemintek is-sultana imżejna b'deb ta' ofir. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Isma' binti u għati widen insa il-ġensek u l-dar missirek. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Jitaxxa is-sultan biġmielek u intaxu sidek ħatima. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja.
Bent is-sultan jeħduha biex bejbiet warajja, it-tfajlit li natawla bisħaba, jittidu bajat ta' ferħu ta' ħena, jitlu fil-palazz tas-sultan. Flimkien? Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. Flemintek is-sultana fid-dawl tal-glorja. San Pawl jgħidilna li fi Kristu il-mewt saret raqda, li wara tatina enerġija u ħajja ġdida għal dejjem fis-sema. Dan hu dak li kisbilna Kristu, ewlenija fostna il-Verġni Marija. Nisimgħu t-tieni lezzjoni. Luk Spiteri ħajaqra t-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll iseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu il-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, meta jerġa' jiġi. Mbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla il-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu jsaltan sa ma jqiegħed l-dewwa kollha taħt riġlieh. L-aħħar għadu li jinqeret il-mewt. Il-kelma tal-mulejn. Irroddu ħajr lil Alla. Marija hija ħinja u jistħoqilha l-glorja tas-sema, għaliex ħallit li s-sema jidħol fija kull darba li laqet u għexet il-kelma ta' Alla. Dan hu li tistqar qudiema Eliżabetta, meta tasal f'dara bħala arka ġdida. Nitħejjew għall-Evanġelju billi nqumu bil-wieqfa għall-kant tal-Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta.
Malli Eliżabetta semet lil Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U min fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? 10. Malli smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bagħad jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu, xerret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejknin. Mela b'kull ġid lil min u bil-ġuħ, u l-lonja bagħathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu, bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Tgħid il-ħuta taf xi fisser għalija il-baħar. Taf li titwieled fih. Taf li tgħix fih. Taf li tagħti l-ħajja lil ħut oħra fih. Taf li barra minnu mi xejn għajr mewt. Jiena naħseb ma tafx. U kultant naħseb li aħna wkoll nkunu nixbħu lil-ħuta. Tgħid aħna nafu li aħna nittwildu fih, nittwildu falla, ngħixu falla, ngħixu bih minajru maħna xejn, fih nitħarku u fih aħna. Tgħid inkunu konxji aħna minn dan kollu li Alla hu il-kollox u li aħna fih, bih u għalih. Insbuha ftit bitqila biex inkunu konxji, biex inkunu aware il-ħin kollu minn din il-verità. Għax spiss nimmaġinaw li ħajjitna nagħmluha aħna. Jew jekk mhux aħna direttament dawk li huma l-iktar qrib tagħna. Il-festa tal-lum, il-festa ta' Marija mtella fis-sema, turina, turi lil kull wieħed u lil kull waħda minna illi aħna
aħna nistgħu neżistu, aħna nistgħu nkunu biss fih, biss falla. Ħadna l-mamudija tagħna, l-Ispirtu ta' Alla ġie fina wara li kienu illi bil-kollaborazzjoni tal-ġenituri tagħna l-ħajja, tagħna l-eżistenza, jakkumpanjana fit-triq permezz ta' dawk li aħna nsejħulhom is-sagramenti huwa mod ta' kifu jibqa' magħna, ta' kifu ikun sieħeb tagħna, kumpan tagħna f'din il-mixja. Immutu u forsi għalina dak il-mument u it-tmiem għalkemm irridu nemnu, nisfurzaw biex nemnu, imma l-ħafna minna spiċċa kollox f'dak il-mument. U Marija llum qiegħda tgħidilna li jekk aħna nitwildu fih, nitwildu bih, ngħixu fih u bih, aħna nibqgħu ħajjejn imma fih, mhux mingħajru. Nibqgħu ħajjejn bil-qawwa tal-Ispirtu tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. U din hija verità li għandna bżonna. Għandna bżonna ħafna, mod speċjali fi żmien fejn it-tama tonqos, fejn il-tuħ ta' qalb bħalli kieku jkun qiegħed jirkeb u jirbaħ il-kuraġġ u l-kapaċità li niħħendiljaw, il-kapaċità li naffrontaw is-sitwazzjonijiet li toffrilna il-ħajja ta' kuljum. Il-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum, ġrajja sempliċi, tejna nifmu kif din il-verità kollha, kif dan il-baħar ta' Alla li ngħixu fih jista' jaffettwana fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jista' minn issa stess ibiddel xi ftehim tal-aħjar, jimlina bit-tama, bil-kuraġġ fis-sitwazzjonijiet li illum għaddejjin minnhom, li għaddejjin minnhom bħalissa fl-istorja ta' ħajjitna. F'dawk il-ġranet, hekk beda sallu għal-Vanġelu tal-lum, f'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-olijiet. Li ma kienu dawk il-ġranet? Kienu l-ġranet li Marija fihom tisma' l-kelma permezz tal-anġlu u lil Alla tgħidlu hawn il-qaddejja tal-mulej. Hawn jien, nisma' minnek, hawn jien, se nagħmel kif tgħidli int. Ħalli l-kelma tiegħek, ħalli l-qawwa tiegħek li hemm fil-kelma, ħalli l-ispirtu tiegħek li hemm fil-kelma tiegħek ikun l-enerġija li tgħinni ngħix, l-enerġija li tagħtini l-ħajja. Hawn il-qaddejja tal-mulej. Daw kienu dawk il-ġranet. Il-ġranet li fihom id-del tal-oli, is-sħaba tal-oli kienet niżlet fuqha fuq Marija. Għaliex? Għax niżlet fuq Marija sħaba tal-oli? Għax fl-Antik Testament kull darba li kien hemm il-preżenza ta' Alla, il-preżenza tad-Divin, mod speċjali fuq l-arka, dik il-kaxxa li fiha kien hemm it-twavel tal-liġi, biċċa mill-bastun ta' Aaron u ftit manna, dik il-kaxxa li kienet tissejjaħ l-arka, il-preżenza ta' Alla, fuqha kull fejn kienet tkun din il-kaxxa, din l-arka kien ikun hemm misħaba, bħalli kieku Alla jrid jissiġilla b'mod viżibbli, b'mod li jidher illi qiegħed hemm. U l-Vanġelu jgħidilna li l-anġlu li Marija qalilha id-del ta' Alla, id-del tal-Ispirtu, is-sħaba tal-Ispirtu tiġi fuqek. Mela Marija kienet mimlija bl-Ispirtu ta' Alla. Marija mimlija bil-kelma ta' Alla. U x'tagħmel Marija? Kemm hu sabiħ il-Vanġelu? Tqum, jgħidilna salluqa, tqum u tħaffef. U dak il-verb tqum u verb qawwi ħafna. Mhux sempliċiment biddel il-pożizzjoni minn bil-qiegħda tqum bil-wieqfa, le. Imma hu verb li juri x'jiġri fil-qalb. U verb li juri x'jiġri fl-interjorità ta' persuna li tkun semet il-kelma talla u qaltlu iwa. Jien ħa nagħmel kif trid int. X'jiġrila Marija? Tqum minn ġo fija. Tqum bl-enerġija, bl-entużjażmu,
il-verb huwa anastasa. L-istess verb li jintuża biex ngħidu Ġesu irxoxta, Ġesu qam rebbieħ fuq il-mewt. U Marija tqum, mimlija bl-Ispirtu tal-Alla. Mela mhux sempliċement biddel pożizzjoni, imma Marija mimlija bil-qawwa, bil-kuraġġ, bil-pożittività, bl-ottimizmu. U kemm għandna bżonnu dan l-ottimizmu llum. Fejn terz tal-popolazzjoni tagħna tieħu l-kalmanti, fejn terz tal-popolazzjoni tagħna tgħaddi minn żminijiet ta' depressjoni. Kemm għandna bżonnu tal-Ispirtu ta' Alla, kemm għandna bżonna din il-kelma li kif qajmet lil Marija. Ara taħsbu li Marija ma kellix inkwiet, ma kellix diffikultajiet hi wkoll tagħha. Ara taħsbu li kienet ħafifa l-istorja ta' tqala tagħha. Ara taħsbu li għalija kienet sempliċi li tispjega lil ġenituri tagħha, li tirraġuna ma' Ġuseppi. Ara taħsbu li Marija kienet xi ħaġa speċjali, partikulari, le. Kultant tant naqtowha mill-art lil Marija li ma nħalluwix tkun waħda minna u ma nħalluwix tinfluwenzana. U aħna naħsbu li ma nistgħux inkunu bħala, li ma nistgħux ikollna l-atteġġamenti tagħha. Le, Marija kienet waħda minna bħalna. U Marija tqum għax il-kelma tal-lek tammillek, il-kelma tal-la tqajmek. U x'tagħmel Marija? Tagħmel dak li nittama li se nagħmlu aħna wara li nitilqu minn hawn. Tmur id-dar Marija. Mhux id-dar tagħha, imma tmur id-dar ta' Zakkarija u ssellem lil Eliżabetta. Kollha kemm aħna wara hawnhekk se mmorru f'xi dar. Okej, forsi hemm il-marċ wara, ma nafx, imma f'xi ħin jew ieħor rridu mmorru d-dar. U x'jiġri fid-dar? Meta Marija bil-kelma tal-Alla mimlija, bl-entużjażmu, bil-kuraġġ, bl-ottimizmu, x'jiġri fid-dar? L-ewwel qabel kollox, id-dar hija ta' Zakkarija. Il-kelma Zakkarija tfisser dak li jiftakar. Alla jiftakar. Alla jiftakar. Ma ninsewx li Zakkarija kien dak li ma jemmenx. Imma l-kemm ma jemmenx, Zakkarija kien jiftakar. Bħalma jiftakar kull wieħed u kull waħda minna, bħalma niftakru aħna fid-dwejjaq tagħna. Bħalma niftakru meta nħossu li Alla telaqna. Xi fisser Alla jiftakar? Fejk, fija, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Meta tkun għaddej minn żmien ibes, Alla jiftakar Zakkarija li huwa jien jirribella ġo fina. Jirribella ma joqgħodx għalija. Imma kif dan Alla suppost jħossibna, dan Alla jsalvana? Interessanti, Alla qiegħed jiftakar fejk. Alla qiegħed jiftakar f'qalbek. Alla qiegħed jgħajjat ġewwa fejk. Fejn hu Alla? Alla qiegħed jgħajjat ġewwa fejk. Meta jint tagħmel il-mistoqsija fejn hu Alla? Zakkarija. Marija sellem lil Zakkarija. Marija sellem dawk is-sitwazzjonijiet fid-djar tagħna li għaddejjin minn diffikultà, minn problemi, minn liebes tal-ħajja. Dawk li għaddejjin minn ribellioni. Dawk li għaddejjin mid-dwejjaq. X'inhu id-dwejjaq? Jekk m'hux l-għajta ta' Alla, il-karba ta' Alla bil-maqlub. X'inhu id-dwejjaq? Jekk m'hux Zakkarija fejk, Alla jiftakar, Alla ma jinsiex. U lil min issellem Marija, issellem lil Eliżabetta. Xi fisser l-isem Eliżabetta? Eli Shevaot, Alla iżomm il-weda. Eliżabetta temmen b'differenza minn Zakkarija li Alla jżomm il-weda. Alla jżomm il-weda. U għalhekk Marija tidħol fid-dar ta' Zakkarija, ma sellimx il-Zakkarija, imma sellem il-Eliżabetta. X'jiġifieri sellem il-Eliżabetta? X'jiġifieri l-kelma sellem? Mhux bonġu jew il-festa tajba ta' jew saħħa jew il-lejl it-tajjeb. It-tislima ta' Marija wisq iktar minn hekk. Il-kelma xalom bil-ludi tfisser il-ġid tad-dinja kollu. Tfisser il-paċi, il-prosperità, l-abbundanza, il-ferħ lena. Sitwazzjoni li ma tistax tkun aħjar, hekk tfisser is-sellem. Meta Marija tidħol fid-dar ta' Zakkarija u issellem lil Eliżabetta. Għaliex? Għax meta aħna niftakru li aħna qegħdin falla, illi Alla u l-baħar tagħna, illi Alla jgeżwirna mill-bidu sal-aħħar, anzi sa wara l-aħħar, għax m'hemmx l-aħħar għal ħajjitna. Meta niftakru dan kollu, Alla jżomm il-weda. Aħna nimtlew bit-tama, nimtlew bil-qawwa u bil-kuraġġ,
inkunu għaddejjejn minn xiex għaddejjejn fil-ħajja. Anki jekk Zakkarija jkun qawwi, ikun f'saħħtu fil-ħajja tagħna. Anki jekk il-problemi u d-diffikultajiet ikunu jibsa u nħossuhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Imma hemm il-qawwa ta' Alla. Il-qawwa ta' Alla permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-preżenza tiegħu f'Marija. U x'jiġri? Meta Marija ssellem lil Eliżabetta, Eliżabetta titqanqal f'ġufa. Aħna ngħidu jitqanqal Ġwanni f'ġufa. Verament li jitqanqal Ġwanni f'ġufa. Imma fil-ġuf tiegħi u fil-ġuf tiegħek fil-ġuf tagħna wkoll hemm Ġwanni x'jitqanqal. Jew aħjar ukoll hemm tarbija li trid tikber, li trid titwielet tikber, timmatura tgħix. Hija l-istess Ġesu illi kull wieħed u kull waħda minna rċivejna u ħadna fil-mamudija tagħna. Huwa l-istess Ġesu li jrid joħroġ minn ġo kull persuna ta' kull wieħed u kull waħda minna. Għalhekk aħna nissejħu Kristjani. L-istess Ġesu illi bil-mod il-mod irridu nagħtuh l-ispazju tiegħu. U sakemm ma ntuħx l-ispazju tiegħu, sakemm ma nħalluhx jikber, dan l-iben ta' Alla li hemm f'kull wieħed u f'kull waħda minna, aħna se nħossuna mhux postna. Aħna se nħossu li tonqosna xi ħaġa. Dan hu li jiġri f'Eliżabetta. Jitqanqal mhux biss Ġwanni, imma jitqanqal l-istess Ġesu, jitqanqal l-istess Kristu li hemm fija, li jrid jitwielet, jgħix u jikber fija. Kif irid jgħix, jitwielet, jikber f'kull wieħed u f'kull waħda minna. U x'jiġri? Jiġri li Eliżabetta tibda tfaħħar lil Marija. Irriflettu ftejt, din ix-xena kemm mimlija bil-ferħ, kemm mimlija bil-pożittività. U din il-pożittività kollha minn fejn titlaq? Titlaq minn punt wieħed, mill-fatt li Marija tkun disponibbli li tisma' l-kelma ta' Alla. Hawnhi l-qaddejja tal-mulej, ħajkun minni dak li qedli, ħajkun minni dak li smajt minn għandek, ħajkun minni skont kelmtek. U x'jiġri fil-familji tagħna, x'ġara fid-dar ta' Zakkarija meta daħlet Marija. Marija tibda tfaħħar lil Alla. U tagħmel il-kontrappożizzjonijiet Marija, tibda tqabbel Marija f'dak l-innu sabiħ, meħud dak l-innu wkoll mill-Antik Testament. U tgħid, għamel ħnina, għamel ħnina, għamel ħnina magħna l-mulej. Għamel ħnina mhux mal-imkabrin f'qalbhom, imma għamel ħnina ma' dawk li jibżgħu minnu. X'jiġifieri tkun imkabbar f'qalbek, jew x'jiġifieri tkun tibża minnu. Kemm hi problema kbira fil-familji tagħna. Meta aħna nħossu li rridu nkunu kbar f'qalbna, meta nitkabbru f'qalbna, x'jiġifieri wieħed jitkabbar f'qalbu? Nitkabbar f'qalbi meta? Meta ma naċċettax ir-realtà tiegħi, meta m'iniex kuntent bija nnifsi, meta nħossni għar minn ħaddieħor, meta nħoss li l-oħrajn daw kollha ta' madwari li jagħtuni mill-għar, anki jekk ma jkunx veru, meta ma nħossnix maħbub fir-realtà tiegħi. Dakinhar jien nitkabbar f'qalbi, dakinhar jien inkun superf. Ara taħsbu li min jerfa' rasu, jew min jipprova juri li hu xi ħaġa, din jagħmilha x'tassew xi ħaġa. Imma sfortunatament jiġri bħal molla. Aktar ma trossa l-isfel, aktar trid ittir il fuq, aktar trid tola l fuq. U hekk ukoll jiġri fil-ħajja tagħna, fil-familji tagħna. Meta din id-dar tagħna mhix replika, mhix ripetizzjoni ta' dan il-baħar illi huwa Alla. Ma ninsewx illi fil-bidu tal-Ġenesi, meta Alla ħalaq il-bniedem għamilhom raġel u mara fuq ix-xbija tiegħu. Il-familja hija xbija ta' Alla. Allura d-dar mhix xajr il-baħar, il-baħar fiċ-ċokon, mhix xajr Alla fiċ-ċokon, mhix xajr din l-imħabba fiċ-ċokon li trid tawwem fl-imħabba, f'relazzjonijiet awtentiċi, fis-sempliċità, fl-aċċettazzjoni reċiproka, trid trawwem bnedmin maturi u Kristjani, trid tgħin lill-istess ġenituri, trid tgħin lil kull wieħed u kull waħda minna biex inweldu lil Ġesu fina, id-dar tagħna, l-istess dar tagħna. Imma meta
meta ma nsibux ġenituri jew nies madwarna li jilqgħuna kif aħna, li jħobbuna kif aħna, li jridu dejjem xi ħaġa oħra minna u li jnislulna fina is-sens ta' inferjorità. Maħniex kapaċi bħal ħaddieħor, aħna inqas minn ħaddieħor. Ħaddieħor dejjem aħjar minni. Meta jipparagunawni ma' ħija moħħti mal-kuġini jew mal-kuġina kemm nagħmluha fil-ħajja tagħna. X'ikun qiegħed jiġri? Inkunu qegħdin bil-mod naħħmu, bil-mod il-mod inrawmu bniedem superb. Inkunu qegħdin bil-mod ngħidulu lil dak il-bniedem li jekk inti ma tirreaġixxejx, jekk inti ma tqumx fuq dijek, jekk ma tgħix fil-fantasija li inti xi ħaġa, allura ħatibqa' tħossok ħażin, ħatibqa' tħossok mill-lar. Marija tikkompara, tpoġġi f'konflitt fl-imkien lil dawk li jibżgħu minn Alla ma dawk li huma mkabra f'qalbhom. X'jiġifieri tibża minn Alla? Tibża minn Alla mhux titwerwer minnu. Tibża minn Alla jfisser iżżomm postok. Tkun taf min int, tilqa' lilek innifsek, taraf li inti jiben ta' Alla, taraf li il-kapaċitajiet it-tifetti li għandek huma kollha aċċettati kif huma minn Alla. Hekk ifisser tibża minn Alla. Ifisser tgħix fil-paċi, fit-tranquillità. X'ma jkunx hemm misliem fid-dar ta' Eliżabetta, x'ma jkunx hemm misliem fid-djar tagħna, meta aħna nħallu l-kelma talla ddawwalna, meta aħna nħallu l-kelma talla tgħinna fl-edukazzjoni taż-żgħar tagħna. U tkompli Marija tqabbel żewġ kategoriji oħra ta' nies, tqabbel lil dawk li huma potenti u li ċkejknin, lil dawk li għandhom is-seta, il-poter, u lil dawk li jobdu li ċkejknin. U l-istess hawnhekk Marija tgħidilna, Marija tfakkarna li ċkejken huwa l-kbejr, ċkejken huwa kif għallimna Ġesu fil-Vanġelu, huwa dak li jorbot il-fardal ma' qaddu, il-poter ta' veru, is-seta ta' veru, mejxajr il-poter tal-qadi, mejxajr il-poter tal-għotja tagħna nfusna. Jekk xi ħadd fil-familja mis-Sirja u għam, xi ħadd mill-aħwa, irid ikun f'saħħtu qawwi fil-familja, irid ikollu s-seta, ħalli jxammar idejh, ħalli jilbes il-fardal, ħalli jaqdi, ħalli jinżel għal-kubtejh, ħalli jaħsel ir-riġlejn. Din hija s-seta, din hija l-qawwa ta' veru. Fostkom m'għandux ikun hekk għalilna Ġesu, imma l-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej ta' kulħadd. Min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod wara kulħadd u jaqdi lil kulħadd. Ejjew nagħmlu mill-familji tagħna verament djar, baħar ta' qadi reċiproku, mhux ta' poter, mhux ta' seta, mhux ta' obbligi, mhux ta' dmirijiet, mhux ta' regoli, imma ta' mħabba li tintwera fil-qadi ta' xulxejn. U l-aħħar paragon li tagħmel Marija. L-aħħar paragon huwa bejn l-onja u l-foqra. L-onja u l-foqra. Dawk li kienu onja sabruħhom bidejhom vojta. Hekk jgħidilna l-Magnificat. Kemm iltqajt ma' nies onja b'qalbhom vojta, bidejhom vojta. Kemm iltqajt ma' nies onja li għaddew l-aħjar snejn ta' ħajjithom jaħdmu jistinkaw, forsi għall-familja, forsi għal uliedhom u spiċċaw biex lanqas biss kellhom ċans xi darba jew oħra jiltaqgħu magħhom dawn uliedhom, joqogħdu bil-qiegħda ħdejhom u jkellmuhom. Kemm iltqajt ma' nies onja illi fl-aħħar, kważi fl-aħħar ta' ħajjithom, isibu lilhom infushom foqra wis iktar mill-foqra. L-għana għalfejn għandu jservina. Il-ġejt għandu jservina biss għal-bżonnijiet tagħna. Dak li użejjed, dak li m'għandniex nambu u kollu kemm hu għall-erda tagħna u għall-erda ta' dawk li nħobbu. Iż-żejjed li jkollna biex jagħmlilna l-ħsara. L-għana bħall-ikel. L-għana bħall-ikel. Jekk ftejt iħallik bil-ġoħ, imma jekk iż-żejjed jagħmillek id-deni. Hija r-realtà tal-ħajja. M'għandniex għalfejn infittxu l-Vanġelu, m'għandniex għalfejn inqalbu fil-kodba tal-filosofija jew fil-kodba tal-iskrittura. Hija l-esperjenza tal-ħajja tagħna. Marija mtella fis-sema turina ċ-ċentralità
l-importanza ta' Alla f'ħajjitna, fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nitħeġġu fil-festa tal-lum, ejjew immorru lura għas-sors, għal-bidu tal-kobor ta' din il-mara. Fejn hu l-bidu tal-kobor tagħha dik il-mara? Jekk mhux fis-smieħ tal-kelma talla, jekk mhux fl-aċċettazzjoni tal-kelma talla. Fejn hu l-entużjażmu, fejn jisbuħija interna u esterna ta' din il-mara, jekk mhux fis-smieħ tal-kelma talla. Żgur li Marija qatt mi se tieqaf tgħidilna dak li qalet lil qaddejja fit-tiġ ta' Kana. Isimgħu u għamlu dak li jgħidilkom hu. Isimgħu u għamlu dak li jgħidilkom hu. Noqogħdu attenti, għax sfortunatament ħafna drabi aħna stess nies tal-Knisja. Ibda minni. Nagħmlu ħafna affarijiet, nintilfu f'ħafna affarijiet u dak li hu essenzjali, is-smieħ tal-kelma tal-Alla, l-ħin għall-kelma ta' Alla, il-ħin biex nisimgħu lil Alla jkellemna u jgħidilna x'għandna nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, nittraskurawh. Neħduha bħala xi ħaġa ta' kuljum, neħduha for granted. Le, din il-mara, dik li kun minni skont kelmtek ma qalitix darba biss f'ħajjitha. Imma l-ħajja kollha tagħha kienet definizzjoni, spjegazzjoni, kontinwazzjoni ta' dak li qalet lill-Alla fil-persuna tal-Anġlu. Hawnhi l-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Jalla, kull wieħed u kull waħda minna dalodu. Meta mmorru d-dar, immorru ftit iktar mimlijin b'din il-kelma, ftit iktar mimlijin bl-entużjażmu, ftit iktar mimlijin b'Ġesu u għalkemm qegħdin fih f'dan il-baħar bla qies. Meta mmorru fi djarna, aħna wkoll illum, flok li noqogħdu nitlewmu fuq il-ħmerijiet, flok li noqogħdu niġġieldu fuq iċ-ċuċati. Ejjew nimtlew bil-ferħ, bil-qawwa tal-Ispirtu u nkunu verament nies li nħobbu nilqgħu lil xulxejn, naċċettaw lil xulxejn, nkunu nies illi m'għandniex għalfejn inkunu potenti, anzi il-potenza tagħna nurruha fil-qadi, nkunu nies li m'għandniex bżonn ta' ħafna għana, imma l-għana tagħna jkun il-persuna, ir-relazzjoni l-oħrajn mod partikolari l-imħabba tagħna lejn Ġesu u lejn Marija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema. Eġizhuti, fiat lid li firħu mal-Knisija fi solennità tal-Marija imtella fi sema biruħ u ġism, induru lejnt Alla li joli lil-minu umli u nosuluk dawn li tajbit tana fi għad li nejdu. Għal-Knisja kollha, sabiex bħal Marija, tkun l-arusa ta' Kristu li tażel għalija l-istess xorti tiegħu, waqt li timxi fuq il-passi tiegħu fid-dinja, tasal fis-saltna tas-sema
fil-ħajja ta' dejjem ma' Kristu rebbieħ nitolbu. Isma'na nitolbu. Għal bnedmin kollha sabiex iħarsu lejn il-ħajja ta' dejjem bħala l-milja tal-ħajja li għalija aħna msejħin fi Kristu u l-jum narawha tiddi f'Marija li ssieħbet ma' Ġesu bħala dixxiplu tiegħu f'din il-ħajja u rebbieħa miegħu fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Għalina sabiex aħna nikkontemplaw lil Marija li tieħu sehem fil-milja tal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin bil-imwiet ta' Kristu ngħixu ħajja qaddisa fuq l-art sa ma naslu li ngawdu l-qawmin bil-imwiet fi Kristu nitolbu. Għal pajjiżna li llum jiċċelebra l-Santa Marija bħala l-padruna ewlenija tal-Gżejjer Maltin sabiex bħala nkunu mera ta' ħajja qaddisa u fostna jisaltnu il-ġustizzja, is-sliem u r-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem nitolbu. Missier, jilqad bitiba talba ta' Knisja tiegħek li tresaqlek li talbit tagħna bil-fiduċija. Jija u tifra li llum in-natura umana tagħna ġiet Marija fis-sema fil-persuna ta' Marija, l-om pateba ta' ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nfakrukom li l-ġabra li sejra ssir issa hija speċjali għal ħtiġijiet tal-katedral. Waqt li jitresqu l-offerti tal-ħobs u l-inbit, nofru lilna nfusna biex għal darb'oħra din l-Ewkaristija li aħna qegħdin niċċelebraw tbiddilna fi bnedmin tas-sema.
I tolbu huti, bish is a sacrificiu tie utacum, I cum Josjok li alla li misie li ista colos. Titla udimec mulei l'offerta tana, adeia fideli tiac. Ameli li vecnim a Atza Maria, imtella fissema tithol alina udimec fitab tacha, bis ulpna ikepsus binar tam haptek, udeiem isti uc, bi Christu sitna. Amen. Imulei macom, nelfa utna fauch, nit hayan imulei alatana, Sheva ushira ta seu mulei misire adis alatadeiem itista kolos tayeb, utagit a salvazione tana li deiem u culucin in rodulec haia. Ash irum ivecni omala, git imtella fissema, mahalla bitu u spia, tacnistia tiac, familia, colla li art tider fia. Bec isaret spia, tatama sabija, utafaraj, al popolo tiac, Fimilia tia fulart, as in kivkin sherat. Heliste mitachsil ta albar, lidik li, bomat talajet, tat litinia bahalma pintim, lautu ta kuhaya, Jesu Christu nisikpu mat ataya ta angeli u befer kebir in fachru u neidulek.
Artista self inte mulei inte lainta udus takul udusia. Ades a leke nitolpuk dan l'offerti i barca dal spirito tiac viscira alina inzissem utem tacit na Gesù Christu limeta quince innada bis mi rahibati hachopt radihai azam tahit shibli tia ual hudu ukulu ikol mindan ashtanua jismi li innada alikum. Hecu col varicra al calci rege radihae talit scibli tia uav, hudu uisopu minu icol, astanua i calci ta demi, ta patistit li ib a alteiem, item de iseret alicum, u alp net min colla al mafra tat nubit, amlu tam piftikira tie. Danu misteru tal fidi. Alleg achna nablu tam piftikira tam melt u almin tasina Gesù Cristo no thulek mulei e hobs ta haya ta calcita salvazioni notulek hai as ospok ti atna aun ultimec bis natuk. Mi ciò contana di tolpu li Spiritu Santo de atna fizissem vichet lirna ne vichet zem mizissem udem ta Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli. L-isqof Savio Hontajfaj li qiegħed imexxi din iċ-ċelebrazzjoni. Kardinal Marju l-isfijiet ċarsu ġew, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdi bit-tama tal-qawmien, mod partikolari Monsignor Giuseppe Gauci u Monsignor George Tabone. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Aros tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Christu ma Christu fi Christu in adelia alla miseria dista colos primquim al Spiritu Santo cociho gloria ad Deiem da Deiem.
Jev nitolpu kif alnimna uritna namlu ibentala a salvazioni tana. Misiena li indivis mevit it adisismet sisanate ikuni tritik kinsnamake lafat. Hofna da culium matinalum altrina dividna alma na funimino hat italina na disne filiciptis da etnis aitemi. Ecnisna nitopuk mulei min crudeni atina vitiba urginina tiac ipaci ficina. Bish ikunu hilsa teien mit dnu harsa min inquit achna nim nisteneu nitamau lena migia ta salvatutana Gesù Cristo. Mulei Gesù Cristo, liete li apostoli tiec in halicum islim, naticum islim tie, lat harish lein tenupitna is the haris lein in fidita knistia tiac, atia slim u lacta litrintifia, lind in leis u saltan alteiem ta deiem. I baci di muleit cun deiem macom. Għatu l-paċi li xulxin.
Tanul haruf tala, tanul liir nechit nubit tadinia, hen in dauk li uma mistitna alikla ta haruf. wasal il-ħin li nilqgħu fina l-Ewkaristija fit-tqarbin imqaddes. Ħalli din it-tqarbina tqarribna dejjem aktar lejn is-sema biex dak li aħna u li nagħmlu norjentawh dejjem lejn dak li jibqa', mhux lejn dak li jgħaddi. Għal-benefiċċju ta' dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija, ejjew flimkien ngħidu it-tarba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Ma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
nitolbu. Arbina mulei, i sacramenti ta salvazioni tana, atina la inuna, ta talp, ta virginim adsa Maria, in te la fisema, hali naslu fil gloria, ta almin al haya, bi Christu sitna. Be seated. I'd like to say a few words of thanks. Be seated. I'm glad to be here to do my pilgrimage to such a beautiful church. And to tell the truth, this is a record-breaking Mass for me. For the first time, I can celebrate the Mass with such a beautiful chorus and with all the orchestra and beautiful music and singing. My heartfelt congratulations to them. It really breaks my record. And then the second is I can celebrate the Mass with so many who can bear the mitres. I mean, very seldom I can see so many mitres in this island, but today I can witness it. So it is a record-breaking, and I interpret it as a special devotion to Our Lady, which expressed very well in the homily of His Excellency, my dear friend, Monsieur Anton. To tell the truth, I don't understand much, but what I can grasp is his passion for Maria, Maria, Maria repeatedly. Maria is related to love, to family, to heavenly glory, to every aspect of her life, and I can feel it. And then the third characteristic, I never celebrate the Mass, really preside over the Mass in front of the President of the Republic. And I'm glad that this time I can make it with also the team and our First Lady. So I will keep praying for you, for the whole community, also your desires, that everything will be fine for your family, for your mission, for your services, for everything. Fit-tmiem ta' dan il-pontifikal, kif għamilna f'daw l-okkażjonijiet sejrin nirregalaw anke lill-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Nunzju litografija tat-titular tal-katedral li ma litografija hija numerata numru 4 fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju li l-kapitlu qed jiċċelebra fl-400 sena mit-twaqqif tiegħu. Kif nagħmlu dejjem fit-tmiem tal-Pontifikal ta' Santa Marija nagħtu ġieħ il-parroċċa. Għaldaqstant wara li smajna il-parir tal-Kunsill Parrokjali u tal-Presbiterju Parrokjali, ħsibna illi ġieħ il-parroċċa nagħtuh lil waħda om ta' familja illi mhux biss hija om ta' 4 wlied fost wieħed saċerdot, imma wkoll għal dawn l-aħħar il fuq minn 50 sena iddedikat ħajjitha u s-saħħa tagħha biex tieħu ħsieb żewġ saċerdoti illi setgħu jingħataw kollhom kemm huma għall-komunità parrokjali tagħna. Għaldaqstant nifraħ lil Tarċisja Mejlaq illi qiegħda tieħu dan il-ġieħ din is-sena propju għall-kura u l-attenzjoni tagħha żewġ ħuta saċerdoti, Monsinjur Giovanni Bosco Gauci u Monsinjur Giuseppe Gauci.
Infakkar li s-sadrit wara dil-qoddisa jkollna qoddisa oħra fil-11 għal familji u tfal u oħra f'nofsinhar. Il-lejla fil-5 jkun hawn qoddisa bl-Ingliż, fis-6 tal-kant tas-salmi, fis-7 l-ħruġ tal-purċissjoni u l-aħħar qoddisa tkun fit-8:09 waqt li l-purċissjoni tkun iddur mat-toroq tal-belt tagħna. Inqumu bil-wieqfa. L-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Savio Hontaj Faj, għal grazzja ta' Alla u tas-Sede Apostolika, Nunzju Apostoliku għal Malta u Għawdex, f'isem il-Papa, jagħti lil daw kollha hawnhekk preżenti niedma minn ħtijietom imqarra u mqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lil Alla għal qdusija tiegħu il-Papa tagħna Franġisku, għall-Isqof tagħna Anton u għall-Knisja mqazza omna u fitxu li tgħixu faqda sħiħa magħha bħajja qaddisa. Imulej ma'kom. Baxxu raskom għal barka ta' Alla. Alla li fit-tiba tiegħu rid jiftibnet min kollha bidnu wilet min Marija Verġni jaqnikom bi-barka tiegħu. Jagħtikom li dejjem u kullimkien ikolkom fuqkom jħarisin ta' Marija Verġni ibija lajtna lil min tana ħajja. Timtella ruħkom bifer u l-grazzja ta' sema intom li lum inġbartu bil-ima għal-festa ta' omala intella fil-gloria ta' sema bil-ruħ u bil-sistem. Per intercessione tra i discepoli apostoli Pietro e Paolo, pericolo alla retista Colos, il visier, il ripente del Spirito Santo. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Mela bekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-pontifikal. Però qabel ma nagħmel il-konklużjoni tiegħi ta' din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali, nixtieq naqralkom poeżija li l-Kavallier Joe M. Attard oġbu jikteb għal din il-festa tal-Assunzjoni ta' din is-sena. Is-Sur Attard kull sena qiegħed jikteb poeżija għal din il-festa u ta' dan nixtieq nirringrazzjah tal-li joġbu jagħtina kopja biex inkunu nistgħu inwasluha lilkom f'din ix-xandira diretta. Il-poeżija ta' dis-sena is-Sur Attard semmija u l-Assunta reġgħet magħna. Kif awwissu il-pass imattar, tkun waslet Santa Marija. Din l-om tagħna ġawra sbejħa, kurrokna timla bid-dija. U illi lil-għajnejna tagħmmex u ma tħalli l-ħadd bil-kwiet, lil kulħadd barra minn daru toħroġ dlonk għal marċijiet. Bla dubju, u dawn mhux kollox, ejjew nibdew mill-katedral, fejn il-mużika u l-mixjela ipaxxu l-kbar u tfal. Mhux biss imma l-kwindiċina tkun bla dubju mistennija għax matula il-koll nitalmu din l-om xamlet dlonk għalija. Nhar it-tlieta, jum il-festa, kulħadd jimla l-Knisja mżejna sabiex l-isqof ikellimna kif Marija tħallas dejna. U għalina dejjem tidħol quddiem bina fuq salib illi ħal eħreġ passjoni għax qatt ruħu ta' ħabib. It-treqat ukoll inżejnu biex minnhom tgħaddi Marija sabiex tbirek lil dan għawdex li għatiha kull foħrija. Ma tant banet il-leone idoqqulna marċi sbieħ li niesna ma tixbax tisma' u jferħu lil-qalb għatih. Minn Ruma Francesco Rosa kienu tawna dan il-ġmiel, statwa illi lilna s-saħħar, zbuħita qatt ma titbil. Le aħna il-kol nersqu għax fiha nsibu s-serħan, lesta dejjem biex tismana li l-kulħadd tagħmel ferħan. Ma nafxala il-festa tagħha tiġbed nies minn kullum kien, is-sultana tal-martri, ir-reġina ta' kull żmien. Il-beltana tfur bil-folol, il-Maltin ma toqgħodx lura, l-immigranti l-ajru jaqbdu għax tal-ġnien din l-isbaħ fjura. Mingħajr teba' ġiet imnisla, it-twelid tat lill-bambin, miegħu baqgħet sakemm ratu bil-mod fuq salib inin. U allura bil-fors treqatna f'dawn il-jiem ixeddu l-libsa biex iselmu lill-om tagħna u bl-imħatra min imissa. U fil-ġnien ta' Villa Randil nistiffolla bil-mijiet sabiex tara il-prodotti, annimali, frottijiet. Fit-triq tagħna ewlenija jisiru tlilaq tal-bejjem, għalihom in-nies timbotta tistennihom sa minn dejjem. Nar tal-art u nar tal-ajru ma jaqsux matul dal-jiem, tal-vampa jagħmlu ħilithom iħallu l-kulħadd bla kliem. Bla dubju il-purċissjoni hija l-qofol ta' dil-festa illi timla l-qalb bilena u teħlisna minn kull pesta. Meta tlieta u Marija intoħroġ fuq l-ispallejn, itfaħarstik fuq dan għawdex u x-xotta dawk l-għajnejn li forsi bħalissa d-dejja minn xi niket minn xi mart, reġġalura slim u lena fejn hemm xewk nibbet il-wart. Biex dil-festa tkun għalina għajn ta' ferħ, soba u ndiema illi timla bit-gawdija xjuħ tfal żgħażagħ u ħaddiema. Illi l-kol naħseb jixtiequ xi darba jiġu jgawduk, minn hawn isfel xewqa għandhom imħabbithom qed juruk. U allura ħalli ngħidu Eviva Santa Marija, int l-Assunta, is-Sultana li jistħoqlok kull foħrija. 67 sena ilu sibt ruħek fil-katedral, rigal tal-Banda Leone li għalik taqbes fin-nar. Kun int issa li tħarisna, tiskansana mit-tiġrib, fik nafdaw għax inti omna, eħlisna minn kull taqlib. Mela dik kienet il-poeżija tas-Sur Attard u hekk ġejna fit-tmiem din ix-xandira diretta mill-Knisja Katedrali ta' Għawdex, xandira diretta tal-Quddiesa Pontifikali fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija. Nixtieq nagħlaq din ix-xandira diretta b'kumment qasir. Alla sab kollox f'Marija.
Dik il-bniedma dejjem disposta għal dak kollu li talab minna. Jalla jsib lilna wkoll dejjem disposti biex inwettqu r-rieda tiegħu, anke jekk tkun tiswilna sagrifiċċji kbar. Minn hawn nixtieq insellem lin-Nunzju Apostoliku, lil Monsignor Isqof, lil Vigarju Ġenerali flimkien ma' Reverendissimu Kapitlu tal-Knisja Katedrali, lill-Arċipriet u l-Kleru ta' din il-Knisja. Waqt li nwaslilkom l-isbaħ awguri lilkom u lill-familji tagħkom eżis semmija, jien Tomas Anastasi flimkien mat-tekniċi tagħna Luke u Roni Bezzina nixtuqulkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.